Raġel ta' 59 sena miż-Żejtun tilef ħajtu traġikament wara illi waqa' minoli ta' madwar 5 sulari minn fuq bejt ta' blokka ta' appartamenti u penthouse fa' Żabbar. Jirriżulta li għal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar ir-raġel kienet jagħmel xi xogħol fuq il-bejt tal-blokka fi triq John Delija. B'Net News jinsab infurmat li huwa x'aktar xilef il-bilanċ u waqa' kawża tar-riħ qawwi li fl-aħħar sigħat ħakem lill-Gżejjer Maltin. Fil-post waslu pulizija u tim mediku b'ambulanza illi iżda sfortunatament marret lura vojta kif ir-raġel ġie ċertifikat mejjed fil-post. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Rachel Montebello illi qed tmexxi inkjesta assistita minn għadd ta' esperti tal-qorti b'aktar investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Sa dan it-tant, dan il-każ isegwi inċident simili li seħħ l-erba' meta Albaniż tilef ħajtu traġikament wara li waqa' minoli ta' madwar 7 sulari. Dak il-każ ukoll kien seħħ fi blokka ta' appartamenti li iżda għada qed tinbena fi triq il-Qerempuċ f'Witilajn bil-ħaddiem jaqaf xaft u wkoll ikun iddikjarat mejjed fil-post.